issa inċtit l-FBS għandek. Bibi kollissa, ma biex il-fejt nkrita. Unni bħġat għagillek, ma biex għasmu għal-pregnessi, pero għadun għan miktar testijiet. Għanajt li l-istoria kolla Kristina. Marra xie sena u nek bdiet timbidem. Nafri li diffiċli tifhimni, sister. Imma se nipprova. Il-ħajja kifra binti, mhux kultant ikollok tagħmel dak li ma tridx. Attent x'tarmi, għaliex. Kont smajt f'kundizzjoni simili. Minna lija vitilajku jgħidula. Nixtieq nispjegalek imma ma nafx kif. Kemm kombinazzjoni mhu għadha kulħadd? Nagħtu flimkien ukoll. Tkun taf fejn qed isirek? X'kien jisema'?